fejn ħajran għal-għarqa ninżil fi tiraġ minżeli. Nitla u narġa' ninżil dejjem fil-baħar il-għali. Tnieda l-proċess li għandu jwassal biex elementi mill-lingwa Maltija jkunu rikonoxxuti bħala wirt dinji intangibbli. Fl-aħħar xhur bis-saħħa tal-Uffiċċju tad-Delegazzjoni Permanenti ta' Malta għall-UNESCO u bil-għajnuna tal-Akkademja tal-Malti kienet imħejjija l-applikazzjoni għan nominazzjoni tal-kantilena ta' Pietru Kaxaro fil-Memory of the World Register. Ħandaħlu l-sin Malti. Sandaħlu l-Festa Maltija, però mbagħad hemm reġistru ieħor ma nidħol tekniku fejn ikollok effetti orali jew letterari li jkollhom portata mondjali. U li jitlu f'dan ir-reġistru ma tantx hemm xi 300 hemm oġġett. U derinna li l-kantalena li għal iktar parti, l-iktar biċċa arti letterarja li għandna f'Malta tidħol ukoll f'dan ir-reġistru. L-għanijiet tal-Memory of the World Register huma biex l-UNESCO tgħin fil-konservazzjoni u l-preservazzjoni ta' dokumenti li għandhom valur nazzjonali u dinji. Dan biex ikun faċilitat l-aċċess mid-dinja kollha għal dawn id-dokumenti u biex tixpruna l-interess u l-arfin għal dawn il-kollezzjonijiet li jsawru l-istorja ta' diversi ġnus u nazzjonijiet. Dan huwa eżerċizzju biex ngħidlek affaxxinanti fejn aħna qegħdin nistiednu mhux biss entitajiet esperti f'dak li jirrigwardja l-ilsiem Malti, imma saħansitra qegħdin nistiednu lis-soċjetà ċivili biex tissieħeb. Il-kantilena hija poeżija ta' Pietru Kaxaro u hija l-eqdem test letterarju bil-Malti. Din il-poeżija tmur lura għas-seklu 15 u sabuha l-professur Godfrey Wettinger u Patri Mikil Fsadni fl-1966. Il-poeżija hija attribwita għal Pietru Kaxaro u kienet reġistrata minn neputi tiegħu Brandano Kaxaro fir-reġistru notarili tiegħu fis-seklu 15. Dan huwa l-ewwel eżempju ta' kitba semitika bil-Malti li ma kienx għadu influenzat mill-lingwa Taljana jew Ingliża u għalhekk hija meqjusa bħala wirt storiku.